servizzi għal ħadd ħliefek. Natukom merħba għal episodju ieħor minn din il-poddata bl-isem ta' ħadd ħliefek. U kif diġà tafu issa minn 15 għall-oħra isu kol 15 joħroġ l-episodju tagħna, inkunu qegħdin niddiskutu suġġetti relatati ma' diżabilità, jew inkella anzjani, jew inkella dak kollu illi jaqa' taħt il-kappa ta' FITA, il-fondazzjoni ta' l-informazzjoni, ta' u aċċessibilità u naturalment dak kollu li għandu x'jaqsam ma' inklużjoni wkoll. Illum miegħi f'dan l-istudio illi issa drajt ovvjament kif taħdem is-sistema, però miegħi għandi lil Marija Merċieqa ta' kartu kuljum u kissema. Marija, kif inti? All right, Aħna kellna konverzazzjoni interessanti immens qabel ma bdejna propju b'din il-podcast u aħna tlabna lil Marija biex tiġi tgħid kelma magħna, Marija aċċettat bil-qalb kollha u vera onorati ħafna li ġejt magħna Marija llum. Grazzi. Għadna naqbdu magħha li għadet tinżebaħ dalodu. Ħelwa bħal dejjem Marija. Għajdilna ftit Mar, kemm huwa impressjonanti ħafna kif inti jirnexxielek bħal ħafna persuni oħra tkun totalment indipendenti u stejjer bħal tiegħek huma ta' aspirazzjoni kbira għal dawk kollha illi qegħdin isegwuna. Forsi tgħidilna xi ħaġa dwarek, qedtilna li toqgħod iż-żejtun u x'hekk. La, li bħalissa tnoqgħod in-naxxar jiena. Naxxar, all right. Qiegħda noqgħod mal-personal assistant tiegħi. Very good. Toqgħod 24 hours miegħi ġifieri l-personal assistant. Ili ngħix waħdi għal dawn l-aħħar 7 snin u nofs. Ovvjament qabel ma kont ngħix ovvjament ġoħu mal-persuni b'disabilità. Però minn dejjem xtaqt li ngħix indipendenti. X'kien dak li ħajrek jew li eventwalment qed jien ħanagħmel il-pass u ħammur ngħix waħdi? Li ħajjarni għax minn dejjem xtaqt li ngħix ħajja indipendenti. Minn dejjem xtaqt li ikolli dar tiegħi, nkun nista' nagħmel ovvjament bħal sħabi kollha tipo u jiena kont waħda mill-laki li l-personal assistant għala volja dak iż-żmien kienet kella il-ġuvni tagħha li kien għadu jgħix il-Filippini għax il-kerer tiegħi Filippina. U jien aċċettajt li jiġi ovvjament tiġi bil-familja jgħix magħna biex tkun tista' jitgħaqad familja. Kemm hu proċess diffiċli li ssib personal assistance, li ssib persuna li tassistik u li tgħix miegħek? Kemm hu diffiċli proċess? Ifhem, diffiċli għaliex l-ewwel nett ovvjament tissib waħda illi għaxin naħseb illi taqbel miegħek. kont se ngħidlek hemm xi proċess ta' matching u x'hekk. Not really, għaliex ovvjament dija kaxxa magħluqa. Tipo ħatiġi personal assistant, ħatiġi assistik, tintroduċi ovvjament ruħek tgħidla x'għandek bżonn, x'tixtieq tagħmellek u hekk. U mbagħad as long as we go tipo u id-dar tiegħek jew ma taqbilx. Tisir id-dar tagħha wkoll. Eżatt. Jiena mill-lat personali tiegħi bħala personal assistant jiena ħadd aktar bħala waħda mill-familja tiegħi. Jekk inti ma tħossix illi hija parti mill-familja, tħossa hija l-carer u inti just il-client tipo ma timxix. Għax automatically meta qegħdin ngħidu carer u client isek qed toħloq barrieru. Eżatt, allura qisu ovvjament jiena nisma' bħala l-familja tiegħi bħalma qedtlek idrat x'inħobb jien, it-tradizzjonijiet Maltin, tipo sajjar li ikel Malti. Ġifieri bilna ħafna fuq dawn l-affarijiet. Ġuri qed tgħin inti wkoll biex il-kultura tagħna Maltija toħodha l-Filippini. Eżatt, fil-fatt tixtru ħafna affarijiet li jogħġbu lilna il-Maltin biex iddewwaqhom il-familja tagħha ġifieri. Barra minn hekk xrajt karozza u r-raġel tagħha jsuq lill-karozza u ovvjament u mur jaħdem u hekk ġifieri
Pero weekends jew ikolli vera bżonn ta' emerġenza dejjem sibtu hemmhekk. Proset. U ibblendjajna wkoll ma' tifel ta' 2 u 4 xhur. Il għaliex 2 u 4 xhur ilu kellha baby boy. U daħal sew fil-familja ġifieri. Kienet diġà taħdem miegħek? Kienet iva, kienet diġà taħdem miegħi. Isek it-sija tiegħu inti da. Mhux hekk? Hekk jiġi. Xi ġmiel. Fil-fatt ir-raġel tagħha jgħid għandu tojs iktar milli għandna affarijiet tad-dar, ġifieri jekk tiġi dar bum. Iskom id-dar tiegħi mela. Għandna ħafna tojs. Ekku, xi ħlew, imma mlejt il-ħajja tiegħek. Eżatt. Familja verament ħelwa, u vera. Eżatt. Proset tassew. Forsi tgħidilna ftit dwar il-karriera tiegħek fuq il-post tax-xogħol. Naf li inti kont taħdem ma' Fita wkoll. Eżatt. Jiena bdejt il-Fita fit-2009. Wow. Bħala full-timer il għaliex sentejn qabel bdejt volontira. Il għaliex is-CEO li kien hemm dak iż-żmien kellu bżonn persuni volontarjat biex jagħmlulu ċertu xogħol amministrattivi. Mbagħad ovvjament dak iż-żmien kien l-ITC, issa llum qiegħed il-Job Plus. U kien hemm skema illi titħallas biex tmur tagħmel xi xogħol ovvjament fejn trid inti. Inċentiv, eżatt. Imma jiena għajt ġol-Fita. Fit-2009 kellu bżonn full-timer u għamilt l-interview bħall-oħrajn ġifieri u aċċettani biex inkompli naħdem ġol-Fita u minn hemmhekk għamilt 14 years naħdem il-Fita. Kont tal-qalbek sew mela biex għamilt 14 sena. L-Fita kienet u għada l-qalbi ġifieri. Qed ngħidlek daħlet hawnhekk Marija. Ġejt isni home hawnhekk. Kulħadd jitlaq minn postu biex jiġi jifraħ bik xi ħlew. Jiena bdejt il-Fita bħala administration. Kont nuħsib il-kalender tas-CEO. Kif kon nagħmlu l-meetings mal-clients, ma' businesses u hekk. Kon nuħsib anka il-websites, l-audits ma' persona l-lum qiegħed jerġa' jaħdem il-Fita. Ekku, fil-fatt huwa servizz il-website auditing kiber ħafna anki fil-Fita. Ġi kont taħdem fih inti qabel. Jiena kont naħdem min-naħa jiena peress li nuża il-computer jiena nikteb bħal isewwa u nuża għandi mini keyboard, għandi mouse u għandi mouse stick ukoll. Ara x'abiltajiet oħra għandek inti. Għandek xi hobbies bħal pittura u hekk? Qatt ma kelli ħajra. Veru? Okej. Le. Però kont nittestja il-websites bħala għax ovvjament jiena nuża l-sticky keys. Meta qed ngħidu sticky keys pereżempju tafas ix-shift, aħna normalment meta tafas ix-shift tafas waħda tibqa' żomma u tafas lej jew tafas. U jiena minħa tiegħi nafas ix-shift tiklikja u tinżamm weħda awtomatikament u tagħmel capital letter weħda. Allura jiena kont nittestja minn dak il-att ta' keyboard il-website. Interessanti immens. Mbagħad wara Fita mort taħdem x'imkien ieħor. Mbagħad wara Fita mort naħdem kelli job ieħor, mort naħdem il-Junior College. Il-lajs, okej. Administration ukoll. Biddilt l-atmosfera mhux ħażin mal-istudenti. Mal-istudenti huwa. Ovvjament during Fita għamilt higher diploma in disability studies. Well done. Allura stajt ovvjament jisnim fittex iktar ġobbijiet li xtaqt. Nfetħulek ħafna iktar bibien. Eżatt. Mbagħad ovvjament mort naħdem l-Aġenzija Support bħala helpline. Fejn qiegħda llum. Helpline. Eżatt. Ġifri minn ħajċempel tista' tirrispondih Marija. Mhux jiena biss, hemm qegħdin sitta però
ġifieri nirrispondu telefon u naqdu n-nies. Proset. Meta qegħdin nitkellmu fuq aċċessibilità fuq il-post tax-xogħol, inti mill-lenti tiegħek, kif tweġibni għaliha del-mistoqsija x'inhi aċċessibilità għalik? Ara, fejn qiegħda naħdem bħalissa, ovvjament mill-entratura l-ġewwa hemm rampa ġifieri nista' nidħol faċilment. Biex naħdem faċilment il għaliex jien għandi mejda apposta biex ilħaq mal-keyboard u mal-mouse u dan. Ġifieri dawk it-tlet għodda, ovvjament inkun nista' naħdem bħalma jaħdem ħadd normali bħal ma jaħdem. Ekku. Issa, apparti aċċessibilità, nistaqsik mistoqsija oħra, xi tfisser inklużjoni għalik? X'jagħmlu sħabek il-kollegi tiegħek fuq ix-xogħol biex inti tħossok inklusiva? Mela, jiena ovvjament kemm il-fita u kemm fejn qiegħda bħalissa u anke fejn kont, jiġifieri dejjem sibt min jgħinni, jiġifieri minn daqshekk kont lucky għaliex kulħadd tipo jgħinuni minn pereżempju jinafrinaw il-lunch, minn jiftaħ li l-bib biex noħroġ, minn jixelli l-computer jekk naf ikolli bżonn nagħmel shutdown il-computer jew jgħinu. Ġifri dejjem sibt min jgħinni. Kemm importanti u ġvera li nkunu mdawrin persuni illi jagħtuna rispett. Ħafna le minn daqshekk m'għandi ngerger xejn ġifieri. Ismani, kulħadd irid jaħdem ma' persuni li jmur fuq ix-xogħol jħossu komdu ġvera mal-kollegi tiegħu. Aħseb u wara meta jkollok ċertu dipendenza illi biex tkun biex taħdem ikollok bżonn lajnuna wkoll. Xi ħaġa żgħira, spunt ħelu, x'inhuma l-affarijiet illi tapprezza l-aktar illi jagħmlulek il-ħbieb tiegħek fuq il-post tax-xogħol? L-iktar li tapprezza jinkludu f'kollox, pereżempju inklużjoni eżatt. Eżempju anke imma huwa dmir tagħhom illi huwa dmir ta' kulħadd li aħna kemm jista' jkun inkunu inklusivi. Ġifieri dan huwa appell importanti illi rridu ngħinu l Però ovvjament għalija give and take, kulħadd tipo jekk int ħatejn ħanejn lilek, ġifieri dejjem hekk imxejn qed tifhimni. Rispett, eżatt. Ma x'inhi dik il-ħaġa? Pereżempju anke jina fejn nkunu qegħdin nitkellmu tidħol fil-konverzazzjoni tipo jekk ħammorru niklu barra x-xogħol li ħan nintaqgħu kollegi biss minsibu restorant aċċessibbli. Ġifri affarijiet żgħar li bla ma trid qed tinkludi dak li jkun qed tifhem. Ekku, illum il-ġurnata hawn ħafna postijiet aċċessibbli wkoll fejn tmur tiekol, fejn tiltaqa'. Eżatt. Fejn sempliċement mur tieħu kafè ħriġt mid-dar. Eżatt. Hawn ħafna anke ġonna u postijiet pubbliċi. Eżatt. Xi ħaġa sabiħa wkoll. X'inhuma dawk l-għodot u teknoloġija li tuża fuq il-post tax-xogħol illi jgħinuk biex tkompli l-ħajja tax-xogħol tiegħek? Jien għandi mouse stick, ovvjament mhix il-mouse stick hija mouse stick just stikka, għax il-mouse stick normali li suppost tuża teknikament ma tantx joġbuni. Allura sibt xi ħaġa alternattiva partikolari. Xrajt mini keyboard, ovvjament biex illaħaq mal-keys kollha. Għandi mouse li propjament tuża għal thumb imma jiena nagħmlu fuq il-keyboard u bil-laser tiegħu jaħdem daqs li kieku qed nuża mouse normali. Allura jekk inkun iktar effiċjenti biex inkun nista' naħdem. Li kieku kellek tkun persuna li toħloq invenzjoni pereżempju. U din invenzjoni tkun xi ħaġa li inti jittejjeb il-ħajja tiegħek u persuni bħalek, xi tkun? X'tivvinta kieku? Kellek is-saħħa llum qomt u tajt illum jiena Einstein, ħa nagħmel xi ħaġa. X'tagħmel? Ara l-iktar ħaġa pereżempju mhux xi ħaġa li diġà teżisti, Le, pereżempju naf
meta jagħmlu s-sistema tal-lift. Tista' pereżempju bħala Alexa sewwa tgħidlu għafas number 1 u jafaslek. Interessanti U di. titla' fuq u jafaslek number 1 eżempju, tkun iktar faċli illi anke jekk ma jkollokx assistenza miegħek tkun iktar Interessanti. faċli titla' u tinżel eżempju. Ġieli tħall ġolif tu ma jkunx hemm persuna diġà qablek. Eżatt, allura Dak il-każ tuża l-mouth stick pereżempju. no, jiena dejjem nara li pereżempju jekk nitla' ma' lift, ġo lift jew ikun hemm xi ħadd miegħi jew xi ħadd Iva, ngħidlu biex jafas l-buttuna Ekku, ġifieri mhix ekku. daqshekk ekku. diffikultuża ngħiduha kif inhi. Eżattament. Xi ħaġa oħra, inti tħoss li forsi bħala persuna b'diżabilità illi ċertu nies ta' madwarek jistgħu jiddubitaw il-kapaċitajiet tiegħek pereżempju? Taradi tiġri. Għalija personali, to be honest, bejn il-fita u fejn qiegħda bħalissa biddiet qisu dan it-tielet job tiegħi. Meta ovvjament nibgħat is-CVs u qedtilhom x'għandi skola, academically u hekk, kollha kienu interessati li tipo jgħiduli għall-interview. Ekku, għax minn hemm jibda l-proċess. Eżatt. Però kont amazed li kulħadd trid tipo b'xi mod jgħinni biex jiena nkun jaħdem nista' miegħek. naħdem u nidħol naċċetta il-pożizzjoni li tawni. Tipo bħalissa qed nagħmel degree l-università. Wow, tistudja mar. Social well-being, qed nagħmel it-top up peress li Sabiħ. sabiħ ħafna. Biex ma noqgħodx immur l-università għax ovvjament skarriċ. Iva, Sfortunatament veru. it-taxis huma li huma. Apparti Sewwa, minn hekk jiġri hemm ħafna elementi, it-traffiku, it-temperatura, speċjalment issa fejna fin ix-xitwa s-sajf. Elementi. Ovvjament għoljien it-taxis biex noqgħod niġri bihom. U irranġaw li biex nagħmlu online. Very good. Tipo l-istudenti jkunu ġol klassi u jiena nkun online Tajjeb ħafna. magħhom. U x'tib ta' għodda teknoloġika tuża hemmhekk biex tieħu pereżempju in-noti, tirrekordjhom? Mela, jiena ovvjament jibatuli hands-on l-slides il-qabel, ġifieri il-presentations u hekk. Bħala notu hekk ovvjament naħdem bil-computer stess, ġifieri bil-Word, ġifieri faċli li anke assignments u hekk kollox bil-computer allura. Kif tqassam il-ħin għax inti għandek ix-xogħol fil-ħodu? Il-lezzjonijiet isiru għar nofsinhar? Issa, il-lezzjonijiet daqqa għan nofsinhar, daqqa fil-ħodu, Tlaħħaq ovvjament bejn it-tnejn. il-laħaq niprofa laħaq bejn it-tnejn, għaliex ovvjament bħala leave ġilli nieħu naqra leave biex nkun nista' laħaq mal-lecture mbagħad inkompli x-xogħol Ekku. u peress li jiena nagħmlu anke mill-office stess. Iva, mhux hekk. Inkun mhux hekk. nista' inkompli naħdem wara l-lecture. Meta ħadd lestieħda l-kors mar? 3 snin. Bdejt issa Bdejt ġifieri? issa bdejt. All right, okay, Issa. okay. Proset tassew. Diku kellek you. tgħaddi messaġġ pereżempju lil dawk li qed iseguna li jitħajru jidħlu fid-dinja tax-xogħol u forsi qed jiddubitaw ftit fuq imma kif ħanlaħħaq, kif ħanimmaniġġja. Jew wis aktar dawk li jixtiequ jgħixu ħajja indipendenti bħalek li jkollhom il-post tagħhom. X'ikun dak il-messaġġ li għandek twassal? Ovvjament m'għandhomx għalfejn jaqtaw qalbhom u tipo għaliex vera l-affarijiet mhux dejjem ħajkunu faċli, ġifri mhux ħajkunu plain sailing, imma jekk inti iddur ma' nies li ħajjejnuk u jissapportjawk u jemmnu f'dak illi tkun ħatamel, naħseb illi the rest ħajjiġi iktar faċli biex tkun tista' tgħix ħajja indipendenti. Ekku, U nirrakkomanda lil kulħadd għaliex hija xi ħaġa sabiħa li li tkun indipendenti. tkun indipendenti u tgħid li għandek id-dar tiegħek u Żgur.
Ġifieri bħal Xek, kulħadd. Importanti imma li jkollok serħan il-moħħ li hemm min qed jieħu ħsiebek. Eżatt, Mhux hekk? eżatt. Li hu kellek tgħaddi messaġġ issa, ħandawru naqra l-munita. In-naħa l-oħra lil min ħaddem. U li hu kellek pereżempju toħroġ ftit informazzjoni minna dil-ħaġa bħal pereżempju x'inhuma l-iżbalji jew il-misconceptions jew dawk il-forsi nuqqas ta' tarif illi għandhom dawn il-persuni minn ħaddem biex jimpjegaw persuni b'diżabilità. Għal min ħaddem ovvjament peress li xi kultant hawn dik il-biża' of the unknown. Qed tifhem ġifieri ma jkunux jafu li għandek persuna b'diżabilità qudiemhom illi x'kapaċi tagħmel. Ovvjament blodda illi ma titx ħafna flus li biex pereżempju ħanuħdu minni sewwa bħala keyboard, bħala mouse, m'hemmx ħafna flus u involuti biex tkun tista' tagħti l-għodda biex tħaddem dik il-persuna. U ovvjament irid ikollhom il-willing u kif taqbad tgħid. Rridu dak il-pass, rridu jieħdu l-pass. Eżatt. Leap of faith, isa nagħmilha jiena. Bħal kwalunkwe persuna. Meta tiġi biex tħaddem kull persuna waqt magħluq. Kaxxa magħluqa. Eżatt, ġifieri nista' nħaddem persuna li m'għandux diżabilità u ovvjament ma jkunx tajjeb. U nista' nħaddem persuna b'diżabilità u taħseb li ma tkunx tajba imma kif ittija x-xogħol. Naħseb li mhux hekk biss, irid ikollu post tax-xogħol li huwa aċċessibbli wkoll. Eżatt, dik huwa. Għaliex xi nut li jħaddem imma mbagħad il-persuna ħadbati biex tasal għal post tax-xogħol jew qed nikkrea discomfort biex dik il-persuna tiġi u ma tistax tħossha inklusiva wkoll. Sewwa. L-aħħar mistoqsija illa li hawnhekk il-ħin itir u tgħid kemm insibu xi ngħidu. Qedlek x'jiena li ħajkollna ħafna xi ngħidu. Qabel ma bdejna. Il-guest kollha l-istess ħaġa jgħiduli il-Marelli jistarit. Mela, taħseb illi kemm ilek illi bdejt tgħix indipendentament u tħalt fid-dinja tax-xogħol issa ilek li tħalt fid-dinja tax-xogħol inti, bidlitek bħala persuna? Iva, naħseb illi qabel kont ħafna introvert, imma naħseb illi kemm ili naħdem sirt iktar outgoing. Ovvjament anka jiena tintaqa' mal-ħbieb u anka mal-kollegi stess, jiġifieri kulħadd jitkellem ċ'ħatamel il-weekend, fejn sejrin. Iva, toħroġ inti tintaqa' magħhom. Eżatt, u x'ħanamlu jiġifieri u pereżempju bħalissa qiegħda fil-ġili li kolli dar ġdida ġifieri. U nitkellmu ħafna kif ħadd titqassam. Jinteressak hekk l-interior design. Ħafna. Ħafna. U kif dak huwa forma ta' arti ieħor, ġifieri. Eżatt. Meta tibda tippjana naqra l-kuluri, l-amara. Tossok inkluża li inti wkoll parti mis-soċjetà illi qed taħdem għal xi ħaġa illi fil-futur ħatibda tgħix. Tittaħseb għal tifel ta' sentejn. Eżatt, dik oħra. Ara kemm għandek ħsibijiet. Eżatt. Ġifieri tipo tkun inkluża li qed titkellem tipo l-istess argumenti taf kif mhux tipo jeskluduk għax inti m'għandekx minn dawn l-affarijiet jew ma tistax tagħmel. Jiġifieri bħalissa inti li qiegħda tippjana dar oħra ħa tagħmel il-move. Tħossi li pereżempju meta tmur biex tieħu s-servizzi anke l-persuni li qed jippjanaw li qed jgħinuk tagħmel id-dar tiegħek qiegħda tiġi milquha il-mistoqsijiet tiegħek. Taħseb li aħna bħala pajjiż fin-negozju fejn jidħlu djar aħna aċċessibbli wkoll? Jiena ngħidlek il-verità
sibt aġenta mara ġifieri li għenitni ħafna. Għaliex meta kont ngħidilhom tipo sibt ħafna ġenti li jgħidu li le postijiet bħal dak mhux aċċessibbli, dawn m'għandniex aċċessibbli. Ġifieri naħseb jiena fil-qasam ta' djar u anka dawk li ħajbijaw djar, naħseb illi għandhom ftit knowledge ta' persuni b'żabilità u x'għandhom bżonn. Però meta ntqajt ma' din l-aġent, ġifieri jiena kont ħanixxi dar oħra u sfortunatament ma kienx aċċessibbli, ma kienx ħadd tkun aċċessibbli għalija. Ma tagħmilx sens għalik. Allura tatni opportunità li nixtri oħra. Imma kienet taf bis-sitwazzjoni tiegħi u mill-ewwel ma' min kienet qiegħda tinnegozja ħabba djar, l-ewwel ma semmitilhom li tkun aċċessibbli għalija. L-importanza tal-komunikazzjoni. Mill-entratura sal-bib ta' barra, sa' ġewwa, to be honest. Ekku. Imma mhux hekk biss. Anka kif toħroġ pereżempju l-entratura irid hemm il-bankina. Eżatt, allura fejn jiġbrok bil-karozza ir-raġel tal-ħaddiema tiegħek pereżempju. Eżatt, ġifieri. Kollox irid ikun aċċessibbli. Eżatt. Għax dan irid jieqaf, naturalment jiftaħ il-van u jidħol il-wheelchair u x'nafien, mhux hekk? Eżatt. Naħseb dik għalkemm sibt ħafna għajnuna ġifieri minn dil persuna, però naħseb irrid tkun hawn naqra iktar awareness fuq din. Għaliex most probably għaliex persuna fuq wheelchair naħseb huma rari li jixtru djar u most probably kieku jkun hawn iktar persuni li jagħmlu dan il-pass. Ikunu jistgħu ikun hawn iktar awareness. Iva. Dwarha għaliex midja li kont immur infittex jew nintaqa' ma' aġenti tipo jgħidu ara fuq dil-biċċa ma ħsibniex pereżempju jew fuq dil-biċċa nistgħu indawru kollox u naħsbu għall-lift minn fejn ħatgħaddi għall-entratura tal-bib ta' barra għaliex anke ċertu appartamenti għandhom it-tarġa barra la volja ġoflet. Nagħmel referenza żgħira wkoll għall-smart home illi għandna hawnhekk fil-binja ta' Fita, fl-uffiċini ta' Fita. Ġifieri anke kċejjen maħdumin apposta biex ikun hemm aċċess tal-wheelchair biex jidħol taħt il-kċina. U dawn l-affarijiet kollha ta' semmejt l-Alexa inti qabel ma bdejna nifilmjaw dan il-podcast fil-fatt. Qed li jiena Alexa tagħmilli kollox. Ġifieri qegħdin nitkellmu fuq kumdità ta' aċċessibilità mhux għalik biss, imma għall-familja kollha. Għaliex dawn huma affarijiet li ġew kreati għal persuni b'diżabilità imma jisaħi kemm huma komdi, kulħadd jużhom. Eżatt. U tant neħduhom for granted dawn l-affarijiet illi ngħidu taddili minn rasi li dil-ħaġa ġiet kreata għal persuni b'diżabilità. Le, għax illum tanta u kumdità. Eżatt. Ma naħsbux. Fil-fatt anke sħabi tax-xogħol fil-fatt jgħiduli pereżempju kemm inna naħdmu ġol aġenzja support sirna nafu b'ċertu affarijiet li hemm aċċessibbli u mhumiex. Anke jekk persuna sempliċement għandha prem. Tipo jekk inti ħriġt kemm qed tgħid sew. L-affarijiet barra pereżempju biex jintremew persuna bi prem ma tistax tgħaddi tittoqgħod tgħaddi minn taħt il-bankin. Jien din Jiġifieri esperjenzajta f'dawn l-aħħar sentejn. Eżatt, jiġifieri. Kif noħroġ pereżempju mill-bib ta' barra rajt aħna għandna l-bankina u għandna kollox imma noqgħod fit-triq fejn hija passaġġa mhux ħażin għall-karozzi. Imma ħafna drabi jekk xi ħadd pereżempju għandu tarġa nieżla jew inkella fejna fjena ħareġ ir-rabix fil-għodu l-boros. Eżatt. M'għandekx minn fejn tgħaddi. Eżatt, diki. Allura tesponi ruħek għal karozzi li jersqu iktar viċin, pereżempju. Eżatt. U anke il-flet jekk inti m'għandekx lift. I mean,
il-prem Illum il-ġurnata però ħafna qegħdin jagħmlu qed jagħmlu eżatt qed jagħmluhom bil-lift. Għalhekk għandhom ikollhom iktar aware ta' min qed jibni djar li tipo jagħmluhom aċċess mhux biss għal persuni b'żabilità anke pereżempju jekk inti tavvanza fl-età pereżempju. Mela. Flok ikollok tliet tarġiet u rampa. Biex inti almenu għandek minn fejn tgħaddi u komda u serraħ rasek li. Eżatt. Anka pereżempju dawn l-assisting il-walking aid kollox hu. Eżatt. Kemm ħadd pjaċir ngħid kelma miegħek Mar. L-istess jiena. Xtaqt tgħidilna xi ħaġa oħra qabel ma nagħlqu. Dak kollox naħseb. Bħalissa Marija f'moħħa qed tgħid issa kif inlesti mur inkellemna għall-kollegi li kelli hawnhekk il-fejta għax diġà fżathom għaltilhom jiena ħajġu jiġbruni imma ħanoqgħod ngħid kelma magħkom. Għatfadal ħafna nies minn żmienek minn meta kont taħdem inti hawnhekk. Iva. Tajt mal-kollegi tiegħek illi Iva. li kont intaqa' magħhom. Insellimlek. Grazzi tal-istudentuni. Grazzi Marija, kemm inti ispirazzjoni sabiħa għal dawk li qegħdin isegwuna. Grazzi tal-kliem ġentili tiegħek illi qsamt magħna llum fil-programm tagħna u grazzi tal-li qsamt magħna l-esperjenza tiegħek kemm għax tgħix ħajja indipendenti u kemm għax inti naturalment letteralment mhux indipendenti fid-dar tiegħek biss, imma għax tgħix ħajtek anke tmur għax-xogħol, tagħmel il-kors, l-università, għal wieħed issa bdejt bieħor qed tagħmel degree wkoll, ġifri eċċellenti. Brava tassew. Brava. Grazzi lilkom tal-li qegħdin isseguna għal puntata oħra, għamlu kuntatt magħna nieħdu pjaċir nirċievu minn għandkom ukoll. Grazzi lil dawk kollha li qed jagħmlu kuntatt miegħi wkoll separatament biex jiċċekkjaw anke fuq is-servizzi ta' Fita. Tiddejqu xejn meta qed tagħmlu kuntatt magħna tibatulna in-numru tat-telefon tagħkom, ġifri ħatibatuh lili u jiena nkun nista' ngħaddi d-dettalji tagħkom anke lil Fita għaliex qegħdin nespandu ħafna, qegħdin nagħmlu ħafna kuntatt magħkom qed intejbu l-ħajja ta' ħafna nies, qegħdin inkunu ħafna iktar aċċessibbli u ħafna iktar inklusivi. Infakkarkom sabiex issegwu il-paġni tal-medja soċjali ta' Fita kemm fuq Instagram, kemm fuq Facebook u għamlu subscribe ukoll fuq il-YouTube channel tagħna fejn hemmhekk ħadkunu qegħdin issegwu wkoll jekk tibdew taraw it-titli intom tiskroljaw il-programmi kollha li kellna anki mill-ewwel staġun għaliex issa qegħdin naturalment fit-tieni staġun ukoll. U għanna t-tielet staġun ġifieri the sky is the limit kif inħobb ngħid hawnhekk għal Fita dejjem noħorġu b'suġġetti differenti. Jekk għandkom xi suġġett partikolari illi tixtiequ wkoll illi fejna fina tgħidulna nasma' iddiskutu hekk jew iddiskutu hekk. Tuna l-idejat u jekk tixtiequ tistgħu tiġu poġġu bil-qeda magħna wkoll fl-istudju tagħna. Grazzi lilkom tal-li seguna, grazzi lil dawk il-persuni minn wara l-kwinti, speċjalment il-Ġulja u lil Wayne tad-dedikazzjoni kbira li għandhom biex naturalment jittella dan il-programm. Grazzi wkoll għall-amministrazzjoni, il-kap eżekuttiv ta' Fita, is-Sur Carlo Stivala, direttur, il-Lowen kif ukoll l-assistent direttur is-Sur Joe Vella. U grazzi wkoll il-ħaddiema kollha ta' Fita li b'xi mod jew ieħor kulħadd jagħti semu biex tkun tista' tittella wkoll din il-poddata, però l-aktar mill-aktar lilkom. Grazzi intom tal-li seguna minn poddata l-oħra. Inselmilkom. Fita, servizzi għal ħadd ħliefek.